Pajjiżna għandu l-ola rata ta' impjiegi fl-istorja fil-waqt li ġiet innutata wkoll żieda fil-paga meta l-inflazzjoni kienet waħda baxxa. Dan joħroġ mill-Labour Force Survey pubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li jindika kif ir-rata ta' impjiegi matul it-tielet kwarta din is-sena kienet ta' 66.5%, jiġifieri ta' 6.6% iżjed meta kkumparat mal-istess perjodu tal-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti. Fl-ewwel 3 snin u nofs ta' din il-leġislatura, ir-rata ta' impjiegi żdiedet b'aktar milli żdiedet fit-13 sena ta' qabel meta meħuda flimkien. Sal-aħħar ta' Settembru kien hemm kważi 194,000 persuna jaħdmu full-time, jiġifieri 2.3% iżjed fuq is-sena ta' qabel. Fost dawk l-aktar li benefikaw minn din iż-żieda fl-impjiegi kienu nisa, dan hekk kif issa n-numru ta' nisa jaħdmu telgħu għal 54% li jfisser 10% iżjed mill-aħħar perjodu ta' amministrazzjoni preċedenti. Żieda oħra nnotata kienet fost il-persuni ta' aktar minn 55 sena fejn din iż-żieda kienet ukoll ta' 10% iżjed minn amministrazzjoni preċedenti. Permezz ta' dawn iż-żiediet ir-rata tal-qatt fit-tielet kwarta din is-sena waqgħet għal 4.8% jiġifieri 1.5% inqas mill-2012. B'hekk ir-rata ta' qatt tat-tielet kwart tas-sena 2016 kienet l-anqas rata ta' qatt għal dan il-perjodu minn mindu bdiet tinġabar din l-istatistika. Meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra, il-pagi fit-tielet kwart ta' din is-sena għollew bi 3.7% jew €609 fis-sena.